Karolina Zlonagi, Ungeris ta' 60 sena, se jiġi estradit lejn pajjiżu wara li ġie arrestat f'Malta waqt li kien fuq mandat ta' arrest Ewropew. Ir-raġel ġie arrestat mill-Pulizija tal-Investigazzjonijiet Internazzjonali waqt li kien infittex għar-reati li wettaq fl-Ungerija relatati ma' serq. F'pajjiżnu huwa kienet jgħix f'appartament fit-triq Patrimagli fil-Ħamrun. L-Ispettur Margarja spjega li l-mandat tar-arrest kien ħareġ mill-awtoritajiet Ungeriżi f'Settembru ta' sentejn ilu. Ir-raġel li ġie assistit fl-awla permezz ta' siġġu tar-roti minħabba ksur f'waħda minn riġlejh tal-kunsens biex jintbagħat lura lejn pajjiżu fejn se jiskonta s-sentenza li kien ħarab minnha. Sqarrija tal-Pulizija spjegat li r-raġel ġie arrestat fl-inħawi tal-Imsida wara ġimgħat ta' investigazzjoni mill-Korp Malti. Fil-qort intqal kif ir-raġel suppost qed jiskonta sentenza ta' 4 snin ħabs f'pajjiżu dwar każ ta' serq aggravat. Madankollu kien laħaq ħarab qabel beda jiskonta s-sentenza tiegħu. Nikola Jazzopardi ta' 36 sena li għajx f'residenza l-nies bla saqa fuq rashom wieġeb ħati għal akkużi relatati ma' serq minn 3 stabilimenti fl-inħawi tal-Imrieħel u Ħattart. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-ispetturi kienu qed jinvestigaw diversi serqiet minn stabilimenti tax-xorb u l-ikel. Ir-raġel ġie identifikat minn filmati tal-kameras tas-sigurtà u nħareġ mandat ta' arrest u sussegwentament ir-raġel ġie arrestat f'Birkirkara. Waqt l-interrogazzjoni huwa ammetta l-involviment tiegħu f'dawn it-3 serqiet. L-imputat li kien assistit mill-avukat tal-għajnuna legali Anthony Bonici wieġeb ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. L-avukat talab li jsir rapport ta' qabel is-sentenza minħabba ċirkostanzi li għadda minnhom l-imputat qabel ma wettaq ir-reat. Id-difiża talbet għal ħelsi mill-arrest biex l-imputat ma jkunx suġġett għal xi influwenza negattiva sakemm jinħareġ ir-rapport. Il-prosekuzzjoni m'oġġezzjonatx li jsir ir-rapport u lanqas għal ħelsi mill-arrest għaliex l-imputat ammetta l-akkużi fi stadju bikri u beda l-proċeduri mal-Caritas biex jeleb il-vizzju ta' droga u mistenni jibda l-programm kontra l-vizzju f'Jannar li ġej. Madankollu il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsim mill-arrest u l-imputat baqa' jinżamm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.